Andre Callus, grazzi ħafna tal-ċettajt l-istadina għall-intervista. Qed nitkellmu erba' tiem wara li inti u l-Moviment Graffitti nżiltu fuq kamuna u naħħejtu deckchairs u l-umbrella li għamiltu dik li intom tgħidu l-azzjoni diretta. Ekku. Wara dakinhar il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartola qal: Ija dak inserta li meta marru l-graffiti kienu ħajmorru wkoll l-uffiċjali tal-MTA biex jinforzaw il-liġijiet. Temminu l-Ministru Clayton Bartola li veru dakinhar inserta kienu se jmorru tal-MTA wkoll? Ma nafx, jista' jkun veru, jista' jkun le. Li ngħid però għas kieku kienu ħajmorru dakinhar, xorta ma kienx ħassolvi s-sitwazzjoni hemmhekk. Fil-fatt aħna t-talbit li għamilna kienu jmorru ħafna lilin minn sempliċiment li jitneħħew id-deckchairs. Ġifieri aħna dejjem il-puntana kien hemmhekk li hemm xibka ta' negozju li ħatfet il-bajja. U da jinkludi id-deckchairs, umbrellel, imma jinkludi wkoll l-affarijiet bħal sit gabbani enormi li hemm hemmhekk bil-mużika minn filgħodu, ibijaw daw ix-xorb li jispiċċaw mbagħad mormi fix-xari, bajja żgħira qed ngħidu, katamarani enormi bit-turisti li jferraw mijiet ta' persuni f'salt wieħed. Jifri aħna hemmhekk qed nitkellmu mhux biss dwar id-deckchairs, hemm xibka sħiħa ta' attività u negozju li ħatfet dan il-post għas kapitu tan-nies imbagħad. Ġifieri li rrid ngħidu għal il-gvern irid jindirizza sistematikament il-biċċa. Billi jibgħat ftit nies jinfurzaw u forsi jneħħu id-deckchair mhux ħadd tkun biżejjed. Ħanqabadlek ma' dawk l-affarijiet kollha, però il-Ministru diġà ħax id-deċiżjonijiet li huma dawn. Li r-ramla tkun totalment aċċessibbli għan-nies fuqha mhux se jintremgħu umbrellel u deckchairs. Li jkun hemm tnaqqis sostanzjali qed jgħidluha volja ma nafux kemm fl-ammont ta' sambeż u umbrellel li jistgħu jintremgħu u mhux se jintremgħu kollha minn filgħodu, ġi qed nassumi li tmur hemmhekk u joħroġulek id-deckchair meta tikrieħ meta tgħidlu li tridu. Fuq talba ta' xi ħadd fiżikament fuq il-post. Eżatt, tat-turisti jew tal-Malti li jmur jhom. Kuntent bdad-deċiżjonijiet tal-Ministru? Mhux biżejjed. L-issju li hemm hija l-attività kummerċjali intensiva li inħolqot hemmhekk. Jifri da xorta jekk jiġu daw il-katamarani l-kbar u f'salt wieħed ifferraw l-kmijiet ta' persuni fuq il-post, xorta l-bajja ħadd ittieħed mill-ewwel. U din qed ngħidu taħx tajjeb li niftakru din. Bajja f'sejt tan-natura l-fejn. Ġifieri da mhux sejtek, dan huwa sejt li huwa rikonoxxut mill-awtoritajiet stess li huwa ta' natura sensittiva. Ġifieri int ma jistax dam mhuwiex ħabb ta' intratteniment hemmhekk, trid tiġi limitata l-attività kummerċjali li qed issir. Ġifieri dak huwa l-punt. Mhux bil-fors li għax ikun hemm il-mużika u l-gabbani kemm huna sir kera, qamini biża. Ma mhux mhuwiex biża, jien li jkun hemm gabbana jew tnej fejn wieħed jixtri xi ħaġa tal-ikel pereżempju m'hemm xejn ħażin, dan hemm sit gabbani enormi. Ibijaw daw il- pineapple season bix-xorb ġo fihom. Mbagħad tmur timxi fix-xari, mijiet ta' metri fix-xari u x-xari kollu żibel u ħmiec, pineapples mormijin mal-art li jġibu l-ġrieden, stros u tazzi. Imħabba din l-attività li hemm. Qed inkissru sejt tan-natura għalfejn. Le, ġifieri hemmhekk is-sitwazzjoni naħseb minimur mill-ewwel jinduna il-ġen li hemm, il-ħmiec li hemm, l-istorbju li hemm kompletament qed jarra s-sit. Kemm mhux kemm fis-sens ta' ambjent, imma anke fis-sens ta' l-esperjenza li inti jkollok tas-sit. Bid-deckchairs li naqsu, kuntent? Għadna ma nafux eżatt. Ma nafux eżatt. Ġifieri din hija ħaġa li ħankunu qed nagħmlu fil-ġranet li ġejjin, ħankunu qed inħarsu li s-sitwazzjoni, ħanerġgħu mmorru hemm u ħanaraw jekk wara d-dikjarazzjonijiet li għamel il-Ministru kien xi hemm bidliet li huma però sinifikanti. Ġifieri li jisli veru ħajerġgħu jagħtu l-bajja in-nies u ħajħarsu l-ambjent kif meħtieġ. Mela intom għandkom problema wkoll, bdal ħafna katamarani ħan użar klim tagħkom illi jiġu hemmhekk u jferrow in-nies il-ħin kollu. Imma jekk hemm daqshekk nies li jdu jmorru kemmuna. Inti mhux qiegħed tiddefendi dritt ta' min irid imuru jhom kemmuna, dan mhux ukoll nies li jridu jmorru jhom kemmuna. Imma inti din mhijiex xi ħaġa organika. Il-negozju li qed iwassa turisti. Jekk hawn daqshekk turisti jridu jmorru l-Blue Lagoon. Imorru skont l-attività li hemm, jekk inti qed toħloq ħafna attività għat-turisti, ħajmorrulek ħafna t-turisti hemmhekk. Jekk inti qed illimita l-attività għat-turisti minħabba kif għedna r-raġunijiet ambjentali, r-raġunijiet ta' kwalità
tal-post ħat il-limita organikament minar ma jemma fej tamel cap in-nies imorru skont l-attività li jem u għal-attività kummerċjali li jem li qed twassal biex imorru dawk il-massa ta' nies f'daqqa u dan mhuwiex sostenibli. Allura dik mod ċar hemm bżonn li jinbidel xi ħaġa malajr. Inti tagħmel ħafna minnhom dawn il-protesti, azzjonijiet, inti fis u l-graffiti. Mhux jien eżatt din hija ħaġa importanti xira middelful media ma' din hemm il-parteċipazzjoni. Imma inti sul mutur. Imma allura intom tafu sew is-sitwazzjoni ta' dal-pajjiż politika u kif tistgħu ma tistax ta' salax kollox tippruvaw qabel ma tagħmlu l-protesti. Is this what this country has come to? Li tittamil xenata biex jimbidlu l-affarijiet, tiħolli ġibidej kważi. Xikultant iva, għaliex in-nies ikollhom jieħdu daw it-tiptazzjonijiet biex jinbidel xi ħaġa. Għaliex, għax hemm kif għedna ċertu interessi privati li jaħdmu minn wara l-kwinti ħafna drabi li jkunu qegħdin li l-influenza li għandhom fuq il-politika Maltija u kbir. U allura ħafna drabi l-awtoritajiet huma kompletament servili għalihom. Din hija l-issju kbira li naraw issa mhux f'kemmuna biss, jiġifieri fl-ippjanar Malta, eżempju huwa eżempju ċar ieħor. Jiġifieri lid-deċiżjonijiet u x'isir u x'ma jsirx ma jkunx iddeterminat mill-ġid ta' kulħadd imma min skont xi rid xi ħadd fil-business, xi ħadd li għandu l-flus, influenza. U allura ħafna drabi biex irnexxielek iċċaqlaq l-affarijiet, ikollok toħroġ ir-rabja tan-nies li jdaw l-affarijiet biex il-miżien ma jelibx dejjem fuq in-naħa ta' daw in-nies li qegħdin jimmanipulaw l-affarijiet għax għandhom il-flus, imma jibdaw ukoll jeleb xi ftit li jinnaħa tan-nies komuni. Ġri jekk trid tagħmel biex mela, aħna dejjem nisemmu l-kelma aħna kull post ifiċċawha l-ġlieda. L-ġlieda ħadd kompli. Eżempju inkredibbli kif l-iżviluppatur Joseph Portelli qed jagħmel li jrid bla mistrija ta' xejn u hemm ir-rabja tan-nies qed jaraw deċiżjoni wara deċiżjoni fl-awtorità tal-ippjanar bla mistrija ta' xejn b'mod sfaċċat jitqu bina f'wiċċna kważi biex ituh li jrid għadu kemm ħareġ permess għal pool mhux biss flow diżett ta' ġowiet temmina. U dama proġett li għandu fej litteralment il-proġett daħal ġolwiet. Jifri litteralment kisru il-blad biex il-proġett jibqa' nieżel ġolwiet, massa ta' appartamenti, fix-xara. Issa miegħu żiedu pool ġolwiet għara xi preċedent ħa toqloq ħaġa bħal li. Għax il-politiċi litteralment qed iħallu jagħmel li jrid. Għaliex? Naħseb kulħadd jaf għaliex. Ma di perikoluża, għax dan di. Jekk issegwi dan it-train of thought. Di se tiħu lejn kaos ħanarkija, n-nies jinżlu fit-toroq, erba' tim oħra se jibda jagħmlu Joseph Portelli, jinżlu joqgħdu l quddiem il-pool biex ma jħaffirijiex. Nispera. Rajt, mhux qed ngħidlek li hija ħaġa ħażina, imma diskut li tu anarki fis-sens li mhux hekk suppost jaħdem pajjiż. Il-kunflitt qed hemm. Jiena kulħadd min jitkellem dwar la da bej il-Maltin u hekk dan huwa kollu naqgħod l-infieraq. Għax il-kunflitti fis-soċjetà qegħdin hemmhekk. U l-ikbar konflitt li għandna hija din. Kif ċertu nies mhux eletti li bażikament qed jieħdu d-deċiżjonijiet huma hija kustjoni hemm li hemm xi ħaġa ħażina fid-demokrazija, ma tiġrix f'Malta biss biex nagħmluha ċara. Fl-istorja qatt ma nbidel xejn jekk ma kienx hemm il-kunflitt minn nies, jekk in-nies ma ġġildux għad-drittijiet. Il-kunflitt ovvja l-kunflitt huwa importanti ħafna, però qed ngħidlek jien nibża li down the line da jista' jsir kunflitt violenti jista' jkun, ma nafx ta'. Mhux minn ħatar jiena bħalissa m'inhiex qed naraħħal li ħajsir hekk, jiena nispera li fis-sens jiena nemmen xorta din nemmen li fis-saħħa tan-nies b'azzjonijiet, mhux qed nitkellmu azzjonijiet biss li jmorru waqfu x-xogħlijiet kif ġieli għamilna jew jiftħu post kif ġieli għamilna wkoll. Komunitajiet differenti ingħaqdu semmaw leħinhom u ġabu bidliet ukoll. Biżejjed, żgur li mhux biżejjed, kif għedna l-istruttura dil-istruttura imnawra xorta għad hemmhekk. Eħe, u ħajkun hemm bżonn ħafna iktar ġlidiet u attiviżmu biex inbidluha jew nieħduha f'direzzjoni aħjar. Ta' dawn huma inġustizzji li l-Maltin u l-Awċin qed iħossuhom kuljum fil-ħajja. Jiena ngħid iktar milli kuxjenza llum iktar li hawn il-fatt li n-nies qed iħossuha daqshekk b'mod dirett fuqhom,
U allura dan qed wassal ukoll biex in-nies jieħdu iktar azzjoni. U nittama li dejjem dejjem issir ikbar, li dejjem jieħdu iktar azzjoni għax hekk biss ħajinbidlu l-affarijiet. Il-politiċi u awtoritajiet għandna esperjenza magħhom inna fl-attiviżmu għaljin, id-dialogu li toqgħod madwar mejda qatt ma wassalar xejn. Importanti dialogu ta', imma dialogu irid jiġi biss wara li n-nies ikunu rew is-saħħa għax inkella tmur madwar mejda. Toqgħod titkellem bla bla bla, ir-retorika ħierġa minn kull naħa u ma jinbidel xejn. Il-politiċi tippressjanahom biss kif jindunaw li hemm is-saħħa li n-nies veru irrabjati għal dik il-ħaġa. Mbagħad hemmhekk iva, hemmhekk bid-dialogu forsi wieħed jasal. Xejdulek in-nies fuq nhar is-sieb. Aħna nżil aħna qed Manuel Island, waħna niżlina hawnhekk kien wieħed fi triq għad David Kerb qollu prosit, prosit, qed jgħidulek ħafna. Iwa ħafna, kollu naħseb aħna ma stennejniex ukoll ġifieri aħna konna nafu li aħna nagħmlu azzjoni, konna nafu li n-nies assolutament irrabjati dwar dik is-sitwazzjoni, aħna wkoll ma stennejniex li jkun hawn dar respons enormi ġifieri, minn kulħadd tattif ma hemmx kwistjoni ta' partit jew ieħor, in-nies kienu veru irrabjati u jiena ngħid li kienu rrabjati in-nies mhux biss dwar id-deckchairs. Irrelevanti biex jivvutaw, iħossuha li d-deċiżjonijiet ħafna drabi mhux qed jittieħdu fl-interess tan-nies imma hemm min għandu ħafna iktar saħħa minn ħadd ieħor. U allura naħseb di proprju r-respons li kien hemm ma kienx biss dwar id-deċċer. Kienet dwar din is-sistema li n-nies iħossuha u li ikkristallizzat ħanejtek f'din is-sitwazzjoni. Ħafna nies ukoll li forsi wħud minnhom jistgħu jkunu dawn li jkellmuk li jgergru fuq il-binjiet ta' Joseph Portelli. Meta huma jkollhom għalqa u jtuhom il-permess biex jagħmlu erba' solari u penthouse, jagħmluha xorta. Mistoqsija li tqum ħafna l-individwi ma jgħixux ġo vakuum. Ħanejlek meta hemm sistema sħiħa tal-ippjanar, sistema ekonomika wkoll li timbuttak biex tagħmel hekk, li tgħidlek ibni kemm tiflaħ. Ovvjament li n-nies ħajrrispondu għalija wkoll. Il-problema ma ħniex ħansolvuha billi nbidlu il-prinċipji tan-nies, il-problema ħansolvuha billi nbidlu s-sistema. Imma biex dik nbidluha huwa li il-forza li tgħid lin-nies isma hawnhekk l-affarijiet sejrin għall-ar, dik tkun kbira biżejjed biex nbidlu s-sistema u s-sistema tibqax timbotta litteralment timbotta lin-nies ibni kemm tiflaħ. Kif trid tinbidel is-sistema fil-fehma tiegħek imma b'mod prattiku? Sewwa. U l-bini fejn diġà kerraħna? Il-problema tissolvu huwa diffiċli ħanejdu hekk. Jifri aħna għamilna dokument sħiħ ta' il-politiki tal-ippjanar li għandhom jinbidlu. Meta naraw il-bini tiela u l-bini jikraħ u bini fowdi żed, ta' ma jgħax mis-sema, da jgħax hemm politiki tal-ippjanar difettużi u ħut minnhom li l-gvern stess irrikonoxxa li għandhom jinbidlu. U baqgħu hemm, ma nbidlux għal snin twal. Jiena xi ħaġa verament li ġib li demmi ilma. Huwa meta nisma' din retorika politika dwar it-tħaddir tal-ispazji tagħna, urban greening, green walls, qed niġġennu. Nitkellmu dwar it-tħaddir tal-ispazji, dwar il-green walls, meta fl-ispazji ħodor li għandna diġà fil-kampanja Maltija qed inkisruhom minħabba l-politiki li hemm. Taf kif? Ġifri, hemm xi ħaġa prattika ħafna li trid issir il-bidla fiha li huma l-politiki tal-ippjanar difettużi li hemm, aħna għamilna suġġerimenti id-dettaljat kif għandhom jinbidlu. Nibnu by all means hemm bżonn xi kultant li jinbnew appartamenti, mela le, ġieli kollok każ fejn hemm bżonn li jinbnew appartamenti, imma hemm bżonn nibnu din il-massività nippakkjaw kullum kien. Le, u di saret propju daw l-appartament il-kruata bini li qed jitla' għax fl-2015 parti minnha inbidlu l-politiki tal-ippjanar b'mod li jippermettuha. Jifri li jippermettu fejn qabel stajt tiddaħħal erba' appartamenti jista' tista' ddaħħal ħafna iktar. Propju għax ġew twigd il-politiki tal-ippjanar. Fuq Facebook tara kummenti. Bħal pereżempju taħt l-affarijiet li tagħmlu intom, inkluż di ta' Kamuna. O dawn nazzjonalisti mdejqin, morru lumi, forti kejju dal-affarijiet. Inti nazzjonalisti mdejjaq tħossok? Le, l-ewwel net nazzjonalist ma jniex. Ġifieri aħna dejjem jiena qili 18 il sena fl-attiviżmu u naħseb dejjem għandna track record li konna attivi taħt gvernijiet differenti. Jena l-ewwel azzjonijiet, ħafna mill-azzjonijiet li għamilt f'ħajti ma għamiltomx taħt dan il-gvern, għamiltom taħt il-gvern nazzjonalista. Jifieri
u propju dejjem dak li provajna nagħmlu li noħolqu spazju fejn nies li jappoġġjaw partiti differenti ħossuhom komdi li jistgħu jorganizzaw ruhom u jieħdu azzjoni. X'kienu l-iktar azzjonijiet li hekk li jibqgħu taħseb immarkati f'moħħok minn dawk li għamiltu? L-azzjoni li l-iktar tibqa' markata hija proprju tal-post fejedin, Manuel Island li nżamm kien inżamm għal 16-il sena magħluq illegalment, jiena qatt ma kont rajtu dan il-post qabel u ġejna hawnhekk u ftaħna il-gradi u ovvjament dik ma kienx biżejjed kien hemm imbagħad kampanja sieħa ta' xahar fejn reġgħu għal uħer ġejna ftaħnieh. Sakemm dħalna hawnhekk u llum kull meta niġiegħu u naraw in-nies jgħumu hawnhekk, ovvjament hija soddisfazzjon għalina ma mhux soddisfazzjon personali, għax li tgħallimna ħafna minn dik il-ġlieda kien kemm il-komunità hija importanti. Ġifieri hemmhekk kellna n-nies ta' hawnhekk qegħdin jiġu bidmuħ fajnihom jgħidulna jiena qatt ma ħsibt li sakemm immut ħanerġa' ingawdi dan il-post. Imma f'dak il-każ il-punt li mbagħad kien hemm dan il-pressjoni minn nies, mis-sindku, minn nies oħra, waslet biex kellhom iċedu għaliha. Bħala graffiti u bħala attiviżmu mhuwiex l-importanza mhuwiex aħna bħala attivisti, l-importanza huwa kemm jirnexxielna ninvolvu il-komunitajiet differenti. Għax dik li ħadd tagħmel il-differenza. Ħalma eżatt, dik kienet ħadd tkisser ta' minn ngħidu ma kienx diskussjoni ambjentali, kienet iktar marbuta mas-soċjal minn xejn, għax hemmhekk kienet ħadd inbena ħadd iħdilhom l-ispazju li huwa essenzjali għas-soċjalità. Għal festi, għal barbecue, għal nar kollox, għedna din irridu waqfuha. U l-komunità, għax din ħaġa oħra, il-persistenza hija importanti, li n-nies ikomplu ma jifqux. Ħanejlek l-ikbar għadu tal-attivizmu għal tiħel qalb, tal li n-nies jaqtaw qalbhom u li qed tagħmlu għal xejn. Le, dikija xi ħaġa li rridu niġilduha, għax mhux veru bil-persistenza hemm it-tama u naslu ħafna drabi. Ma taqtax qalbek jiġifieri fis-sens. Inti u l-graffiti irbaħtu ġlidiet, imma tliftu ħafna ġlidiet oħrajn, jiġifieri qed nitilfu l-ikbar ġlieda li hija l-politiki li għadni kemm semmejna li hija ħżiena. Jiġifieri l-bini jikraħ xorta tibqa' tiela, jiena nħares lej l-istorja. U l-istorja fl-istorja tgħallimna. Fl-istorja s-sistema baqgħet kif kienet, la ma nbidlitx qabel, kif għandek it-tama li tinbidel issa. Għax ħanejlek fl-istorja ma naħsibx li llum aħna ngħixu hawn ħafna affarijiet ħżiena fis-sistema li ngħixu fiha ma affarijiet pożittivi wkoll. Ħansemm issa mhux għall-ambjent, insemm is-saħħa b'xejn, edukazzjoni, drittijiet tal-ħaddiema eżempju, dew taħseb li waqgħu mis-sema. Daw ġew bil-ġlidiet tan-nies u ġlidiet li kien hemm forzi u interessi li pruvaw jagħmlu minn kollox biex ikisruhom. Imma le, tama hemmhom mhijiex tama bla bażi, naħseb hemm tama li għandha bażi soda. Qed jidħlu aktar nies magħkom minn nhar is-sibt, qed jikber il-graffiti? Mhux minn nhar is-sibt biss, il-graffiti li jikber għal dawn l-aħħar snin u nitkellmu magħhom, naraw x'inhuma l-isfidi li qed jaffaċċjaw, x'nistgħu nagħmlu flimkien magħhom, aħna ma rridux ikunu l-vuċi ta' ħadd ieħor. Ma rridux inkunu l-vuċi ta' ħadd ieħor. Aħna rridu nħolqu spazju fejn il-vuċijiet differenti fis-soċjetà jinstemgħu b'mod b'saħħtu. Int għandek tifla wkoll. Iva, seba' snin ħataħlaq seba' snin. X'tgħidlek x'int tarak? Ifhem, naħseb it-tifla ma tgħidli xejn raġuni li dejjem kont hekk, ġifieri allura tħodha in-normalità hija dik, ġifieri jiena u l-partner ukoll aħna tnej attivisti u ġejjin minn background ta' attivisti tnejli. Le ma tistax tkun bħalna xi hija tifla. Kummal. Għax taħseb huwa importanti li tikber f'dal l-ispirtu li tiġġieled l-inġustizzja. Jiena din dejjem apprezz jiena anke mumisir ġejjin minn background differenti ħafna minn taf kif l-attitudni, ma naħseb hija ħaġa li dejjem apprezzajt fihom hija li l-fatt li jekk hemm inġustizzja tħossa, ma taċċettaħiex. U dik naħseb hija xi ħaġa importanti ħafna li nixtieq ngħaddi lit-tifla wkoll. Jekk jien ta' Andrea Callus tixtieq tbiddel daqshekk l-affarijiet, għalfejn ma toħroġ għall-politika? Għax nemmen li hemm valur fil-politika li qed nagħmlu, fil-politika li qed nagħmlu li mhijiex politika elettorali, hemm valur fiha. Ma allura ma narħixx xi ħaġa li wieħed irid jagħżel bejn waħda oħra, ġifieri min irid jidħol u jagħmel dak l-isforz biex ibiddel l-affarijiet, nammirah ukoll, imma jiena l-għażla li għamilt minn dukon żgħir kien li ikun hemm l-attiviżmu li dejjem hemm bżonnu. Ġifieri allura peress li nara l-valur u dak il-valur ħajibqa' hemm f'kull ċirkostanza, allura ovvjament nibqa' nagħmel dan. Andrea Callus, grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Awguri.